Fekruna tal-ilma baħar biedet numru sostanzjali ta' bajt fil-bajja tar-Ramla l-Ħamra fix-xara Għawdex. Il-ġimgħa fil-għaxija għal-ħabta tal-10 fekruna tat-tip Loggerhead telet l-art u damet siegħa u nofs qabel reġgħet niżlet fil-baħar. Il-President ta' Nature Trust Malta, Vincent Attard, qal li din hija l-ewwel darba li ġiet irreġistrata u kkonfermata bejta tal-fkieren f'Għawdex f'dawn l-aħħar 70 sena. L-aħħar darba li f'Malta ġew irreġistrati bejtiet tal-fkieren kien sentejn ilu, meta minn fost 112 il-bajda kienet waħda biss illi ma faqsitx. Kienet ikonna ħanajdu hekk sporadiċi fkieren ibejtu fil-Gżejjer Maltin. Kombinazzjoni l-biraħ fil-għodu wkoll minn Rakkuża qalu li kellhom bejta kmini ħafna dis-sena u kombinazzjoni wkoll aħna l-istess ġurnata telat fekruna bit. Is-Sur Attard saħa illi għalkemm din il-bajja hija ġdida hekk kif qatt ma biedet fekruna, Nature Trust flimkien mal-Lera u l-Ministeru għal Għawdex se jaħdmu flimkien biex dawn il-bajt tal-fkieren jiġu protetti. Ir-Ramla hija bajja ġdida lina, però nafu x'elementi nistgħu nistennew kemm ta' majestral u mewġu hekk, ġifieri qegħdin nippreparaw biex nieħdu l-prekawzjonijiet dejjem blajnuna wkoll tal-Lera li jassistuna u anki joħolġu l-liġijiet biex niproteġu il-li biex din tkun another success rate. Vincent Attard appella l-pubbliku biex iżomm id-distanza mill-bejta u josserva d-direttivi tal-Lera biex bekk il-bajt jiġu protetti e kif l-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi qed ħares il-bejta li ħalliet il-fekruna f'din il-bajja tant popolari. Il-pubbliku nappellawlu biex jekk jiġi jagħmel barbecue joqgħod daqsxejn il-bott u m'għamilx ħafna storbju u mbagħad iktar viċin għal meta tiġi biex tfaqqat ikun hemm anki regoli maħolġin mill-awtoritajiet biex id-dwal jitbaxxew f'dan il-każ ir-Ramla fejn bidet il-bejta ma tantx għandna problemi ta' dwal. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.